Il-Membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Casa saba diffiċli jsib tliet inizjattivi li għamel Favur Malta fil-Parlament Ewropew fl-aħħar 12 xahar. Fl-aħħar xhur Casa spikka għal kampanji kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Iżda din id-darba staqsejnieh biex isemmi dak li għamel favur pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Tajnieh iċ-ċans kollu meta kien ħireġ mill-qorti u oħroġ il-għaġeb ma kienx kapaċi wieġeb. Tista' tispjegali tliet inizjattivi li għamilt fil-Parlament Ewropew f'dan l-aħħar 12 xahar favur Malta? Tista' tispjegali kif ġurnalista tas-Super One taf li qed jiġi investigat deputat tal-Partit Nazzjonalista. Tinsaqsik żewġ mistoqsijiet dwar l-inizjattivi li għamilt inti favur Malta fil-Parlament Ewropew. Tista' tmur tiċċekkja, inti bħalma tiċċekkja fuq. Inti dwar il-ħidma tiegħek lilek irid tinsaqsi. Iva, inti segwi suppost ix-xogħol li nagħmel jiena u U fil-waqt li qalilna niċċekkjaw x'għamel fl-Ewropa, Casa mqalilna xejn dwar il-ħbiberija tiegħu ma' Jonathan Ferris, l-ekspettur tal-Pulizija li kien jaħdem fl-FIAU u li juża l-istess lingwaġġ ta' Casa. Kemm ilkom ħbieb inti u Ferris John Ferris? Casa għalinna biss li misnet niddefendu lilu. Inti llum imissek tiddefendi lili. Casa mhux ħabib biss ta' Ferris, iżda wkoll ta' Derin De Bono li bħalissa jinsab arrestat fi Sqallija brabta mal-iskandlu taż-żejt maħmuġ. Fil-fatt fi żmien Gvern Nazzjonalista, Derin De Bono kien f'kariga ta' pożizzjoni ta' fiduċja fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Dak iż-żmien Ferris kien fil-Korp tal-Pulizija. Intant wara li ħadd il-gazzetta kulħadd żvelat kif Casa qed juża l-attakki kontra Malta u l-Ministru Konrad Mizzi sabiex jidher fil-medja minħabba li fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew hemm ċans li jitlef is-siġġu parlamentari tiegħu, Casa barra l-qorti ħamjaw lill-attivisti nazzjonalisti. Attivisti li mhux l-ewwel darba kienu barra l-qorti meta kien imur l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil fil-leġislatura li għaddiet. Ma li ħareġ mill-qorti infexxew f'ċabċib u għajjat u insulti lejn kull min jazzarda ma jaqbilx magħhom. L-interess. Bravo! Bravo David! Coraġġ David! Bravo! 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 Bravo David! Karrotti!